Sewwieqa fit-toroq Maltin, sajf u xitwa, festa jew mhux, qed iqattaw ħinijiet twal imwaħħlin fil-karozzi tagħhom. Konġestjoni li skont il-Ministru Aron Farrugia hemm spjegazzjoni sempliċi għalija. Dewmien fit-traffiku ma jsirx biss minħabba xogħlijiet li jsiru ta' infrastruttura, imma jkun toroq magħluqin, tinsiex Ministru tat Transport Malta jiġu qudiemna applikazzjonijiet kuljum fis-sajf minħabba l-festi li jkun hawn. Iżda minn barra l-Ministru Aron Farrugia issa hemm Ministru ieħor li mhux inkwetat bis-sitwazzjoni fit-toroq ta' pajjiżna. L-importanti huwa li jsir l-investiment biex ikun hemm iktar toroq li jiffaċilitaw l-infrastruttura ta' pajjiżna. Net News kien qed jistaqsi lil Owen Bonnici bħala l-Ministru li taħtu jaqgħu ukoll il-festi jekk jaqbilx mal-kumment tal-Ministru kollega tiegħu Aron Farrugia li waħħal fihom għat-traffiku li qed ikun hemm fit-toroq. Bonnici baqa' bot milli jikkummenta dwar dak li qal il-kollega Ministru imma qal li n-nefqa li saret fit-toroq biex jittaffa it-traffiku qatt ma konna rajna bħala. Taqbel ma' kollega tiegħek li l-festi qed jikkawżaw it-traffiku? Ara jiena irrid ngħid li x-xogħol u investiment li sar fejn jitlu t-toroq fl-aħħar snin huwa bla preċedent biex tiġi allevjata s-sitwazzjoni ta' traffiku. Il-Ministru Bonnici insista li x-xogħol li sar solva ħafna problemi. Rajna benefiċċji kbar, pereżempju l-Marsa, jiena noqgħod fis-sawt tal-pajjiż u taqdem il-Marsa tara improvement kbir u jiena inħeġġeġ biex ikun hemm iktar investiment f'dan sens. Intant tal-anqas fis-sentejn li ġejjin is-sewwieqa mhux mistennija jkollhom wisq serħan mit-traffiku ma jaqta' xejn, hekk kif l-istess Ministru tat-Toroq ftit tal-jimielu ikkonferma li fl-24 xahar li ġejjin irid isir xogħol fuq 2 minn kull 3 toroq tal-pajjiż.